Waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, l-avukat tas-Sur APA Bologna, Gianella De Marco, għal darb'oħra nnutat li l-mistoqsijiet tad-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina f'dan il-Kumitat huma barra mis-suġġett. Mr. Chairman, dawn id-domandi li qed jagħmel is-Sur Aquilina huma kollha barra mill-mandat li għandu dan il-bord. Quddiem kummenti tal-membri tal-Oppożizzjoni, Dr. De Marco tennit li x-xut qed jiġi intimidat u umiljat. Meta bniedem qed jiġi trattat ta' suspettat kif qed jiġi trattat hawn ġew, meta bniedem qed jiġi trattat b'dan il-mod għandu dritt għas-silenzju. Idu biss id-dikjarazzjoni li saret hawnhekk li ġiet ripetuta u apposta ċerta. In vista ta' dan, at this point ma jiġix għawta biex jiġi attakkat, biex jiġi umiljat, biex jiġi intimidat. Darba wara oħra, l-avukat De Marco innutat kif Carola Aquilina beda jindaħal iż-żejjed f'dan il-kumitat. Tipprovjax titrattana kjur. Inti tiddiskuti mhux jiena mal-ċemen qed nitkellem u mhux miegħek. Mr. Ċemen jagħtik l-ordnietu. Inkredibbli. Inti x'qed tisma' l-insinwazzjonijiet. Anke mit-ton. Ma jiġix hawn biex jiġi insultat. Dottor Aquilina sar iċ-ċemen, jekk sar iċ-ċemen, infurmani, Mr. Ċemen. Waqt din il-laqa, il-whip tal-Gvern Glenn Bedingfield għal id-deputati nazzjonalisti sabiex jifqu jagħmlu insinuazzjonijiet fil-konfront tax-xut mingħajr l-ebda prova u kellu sfida għalihom. Rat il-pulizija għajdilhom bl-inforu inkella għamlu l-insinuazzjonijiet. U għamlu din il-ħsara, għax il-ħsara intom qegħdin tagħmluha. Il-whip tal-Gvern Glenn Bedingfield innota wkoll kif l-aġir tal-Oppożizzjoni f'dan il-Kumitat ġie nnutat mill-Kamra tal-Avukati li esprimiet id-dwejaq tagħha dwar dan l-aġir.